river of love u nagħtikom merħba verament għal din il-preżenza sabiħa tal-Ispirtu talla li diġà qed jaħdem fuqna. L-aħwa verità waħda ngħidilkom li jikkreaw x'jikkreaw, jagħmel x'jagħmel il-bniedem, il-mulej jibqa' Alla u bħalu m'hawnx. Il-mulej Alla huwa il-kreatur u jibqa' dejjem. U biss illi ħalaq il-bniedem xbija tiegħu u ħadd iżjed. Hekk introduċa ruħu miegħi l-bieraħ tlula waqt li kont qiegħda fil-preżenza fit-talb u f'intimità tal-mulej. Jien il-kreatur, jien dak li ħlaqkom u ħadd ma jista' jikkrea, jipprova kemm jipprova dak li ħlaqt jien. Biex inkun preċiża x'anka ktibta magħkom l-aħwa l-mulej fl-ispirtu tiegħi tani dan flit-tanz li kont qed nitkellem. Jippruvaw jikkreaw replika tal-bniedem bħalli kieku huma jien. Il-bniedem jien ħlaqtu. Jien il-mulej il-kreatur u bħalli m'hawnx. Nitbissem u nidħaq bihom. Narhom jikkreaw robots bħalli kieku huma il-bnedmin li ħlaqt jien. U semmewa intelligenza artifiċjali. Fl-ispirtu tiegħi il-mulej urini li fajnejn il-mulej il-kelma artifiċjali hija l-aktar kelma li qiegħda tispikka fl-ispirtu tiegħu. Għax jikkreaw kemm jikkreaw xorta jibqgħu artifiċjali f'idejn Alla. U l-ebda artifiċjalità l-ispirtu tal-Alla qalli ma tista' tirreplacja trasparenza u l-ġenwinità tal-mulej. Ħadd artifiċjali ma jista' jara wiċċ Alla għax mal-mulej rridu nkunu ġenwini u trasparenti. L-intelligenza tal-bniedem mhix l-intelligenza tal-Alla, għax l-intelligenza tal-mulej hija l-biża tal-Alla li huwa l-bidu u t-tmiem, l-alfa u l-omega, l-erf, veru. Għalhekk il-mulej jgħidilna fl-ispirtu tiegħi dal-messaġġ. Il-mulej jgħidilna anke bl-Ingliż tajjeli. Seek to have fear of God and not fear of men. And be sure to show yourself to be genuine and not artificial in front of me, the Lord, your God. Grazzi mulej ta' dan il-messaġġ li inti tajtni biex ngħaddi l-Klisja tiegħek fil-waqt li qegħdin ngħixu fl-aħħar żminijiet bil-modernizmu fejn kulħadd jiftaħar x'qed jagħmel u qed jikkreaw dawn ir-robots kif qatt li inti stess u kif naraw fil-medja. Il-mulej urini li fajnejh dawn ir-robots jaraw ishom pupi, isu bniedem qed jikkrea ġugarell daqshekk ma jafux lill-Alla. Kif tista' temi tal-ħallieq laqqas qatt jippruvaw kemm jippruvaw. U għalhekk ejja naduraw il-Alla ħalli huwa Alla li jibqa' dejjem, Alla li bħalu m'hawnx, Alla li jibqa' jirrenja anke jekk ma jridux jaċċettaw li Alla huwa dak li jirrenja mhux jgħid il-bniedem imma x'jgħid hu l-iktar ħaġa importanti. Għalhekk hawnhekk li qegħdin fil-Knisja tal-Alla llum ejjew flimkien inkomplu naduraw il-mulej fil-verità. Għaliex fl-ispirtu tiegħi ħassejtek diska partikolari li jisimha You Are Still God. Anke f'dan iż-żminijiet fejn il-Alla ma jarfuhx, anke f'dan iż-żminijiet fejn il-Alla rixtiequ jneħħuh mill-vokabularju tad-dinja, xorta jibqa' Alla, xorta jibqa' jirrenja. Amen u alleluja. U fl-ispirtu tiegħi rajt il-loħtna Sheryl illi tisfninna propju bit-talent li tal-mulej to God be all the glory. Din id-diska illi il-verità ngħidilkom hija anointed ħafna u birkitna biha fil-women's meeting l-aħħar wieħed illi konna għamilna. Imma xtaqt li l-Knisja kollha tibbenefika minn dan it-talent u anka minn dan iż-żfin għall-glorja tal-Alla. Ma ninsewx il-mulej jgħidilna illi jridna nisfnu bħal David u jieħu pjaċir bina ħalli ngawdu il-preżenza tiegħu fl-ispirtu u fil-verità.
Amen. Alleluja. Fil-fatt li qabel ma xerrin anka titla' hawnhekk, nitlobkom illi tifirħu b'xulxin għax aħna nħobbu l-xulxin u l-ewwel ma tibda ovvjament mill-Klisja talla, nilqgħu l-xulxin, nilqa' l-YouTube illum ftaħtu mill-ewwel mhux wara xi nibda l-preach mill-ewwel ħalli anka dawk li ma setawx jiġu hawnhekk għal raġuni jew oħra jistgħu jgawdu anka din il-kelma u dak li qed naraw fl-Ispiritu talla. U nixtieq nitlob hekk in the meantime għal dawk l-aħwa illi qaluli biex nitlob għalihom ċerta Fiona li nafa jiena personali u anka għal nixtieq nitlob għal Korin, nitlob is-saħħa f'isem Ġesu Kristu, il-barkiet li jiġu fuqkom issa stess f'isem Ġesu Kristu u oħrajn li qalulna biex nitolbu għalihom u li għandhom bżonn il-fejqan. Il-mulej tagħna huwa dak li jfejjaq ħadd ma jista' jfejjaq iżjed plifu. Għalhekk niddikjara f'isem Ġesu Kristu li dawn l-aħwa huma mfejqa u jkollhom testimonjanza għal glorja talla li jiġu jaqgħu u jgħidulna minn xiex għalahom il-mulej. Amen. Alleluja. U in the meantime sakemm titla' oħti Sherin u nirringrazzja lit-team, I thank you li dejjem iġibunna l-Ispirtu talla. Nistgħu anke intom tafu li l-Knisja għandha bżonn il-financing, birku dawk il-tithes u anke l-offerti. Il-mulej poġġi f'qalbkom li għandkom tagħtu biex inkomplu nagħmlu dan ix-xogħol għall-glorja tiegħu u mhux għalina u fil-waqt li qed niġbruhom ukoll nistieden il-oħti Sherin illi tiġi hawnhekk jekk joġobha u nkunu nistgħu ingawdu flimkien din id-diska. Nixtieq nirringrazzja lil Ħuna Shalom li qiegħed fuq il-media għall kooperazzjoni tiegħu u li għamlilna din id-diska You're Still God mingħajr l-iskrin għalissa ġast il-mużika biss u nieħduha pass pass. Enjoy it bħalma jiena wkoll I enjoyed it. When all foundations have been shaken, when I'm left standing in the dark, and all I feel is my heart breaking, you still reign and you're still God. And when it feels all hope is fading, the heavy questions hit so hard, and though my soul may feel forsaken, you still reign and you're still God. Though I can't see what's before me, I know that I can trust your heart. Truth will be my story. You still reign and you're still God. I will declare that you are with me. Though voices whisper that you're not, you'll never leave me nor forsake me. 'Cause you still reign and you're still God. Though I can't see what's
trust the victory of your cross and fix my eyes upon you, Jesus. For you are God and I am not. You are good and you are faithful, as you have been from the start. You work in all things for your glory. Yes, you do, 'cause you still reign and you're still God. And though I can't see what's before me, I know that I can trust your heart. And this world truth will be my story. Yes, it will, that you still reign and you're still God. Yes, this one truth will be my story. You still reign and you're still God. Il-kelma Alla tajt ħalli tfal jiġu għandi. U letteralment laħwa, ftit ta' żmien ilu ġie tifel żgħir ħdejja u qalli, Pastor, toġbok din id-diska? Jiena smajta. U minn dikinhar il-qudiem il-mulejjaf kemm adurajt il-mulej u kemm ħabbejtu, kemm tkellimt bil-lingwi tal-ispirtu tiegħu u waqt din is-song u ħarġet anka din il-kelma illi se nkellimkom il-lejla. Il-kelma jisimha iskiet risposta. Pero qabel ma noħroġ l-argument, Iva, nixtieq illi nintroduċi din id-diska wkoll il-Knisja li xintom tafu li nħobb ħafna nintroduċi diski ġodda minħabba li l-mulej jgħidilna li tina diski ġodda kull filgħodu. U għalhekk il-mulej tagħna mhuwiex boring dejjem l-istess u dak li jagħti lili. Ekku kol jiena nixtieq nagħti lilkom, però nixtieqkom illi tqumu bil-wifqa u toqgħodux sempliċiment spettaturi. Għaliex din il-song li nista' ngħidilha hija worship qawwija hija tant anointed illi naf li l-Ispirtu Talla diġà jaħdem qabel ma nitkellem jiena. Il-lejla nitlob li ma nkunx jien li qed nitkellem magħkom, imma jkun l-Ispirtu Talla li jitkellem fija għalikom ħalli naraw dak li l-mulej jrid għalina llum u f'dan iż-żmien li qed ngħixu fih. Amen. Kollha nqumu bil-wifqa u idħlu fil-preżenza kif tħalt jien kemm il-darba biex il-mulej jitkellem magħkom kif jitkellem mal-pastors tagħkom. Nizlu daqxej screen u resqu daqxej dawn laħwa, please, ta? Din id-diska jisimha Oba Oba li bl-Afrikan tfisser Holy Holy. Diġà adurajniehu għadnilu li inti qaddis, pero qatt ma nistgħu ngħidulu qaddis biżejjed għax fil-ġenna hekk ukoll fl-art aħna bil-qota l-Ispirtu Talla b'dak li hu ħalaq għalina ma nistgħu qatt nieqfu ngħidulu qaddis. Kull darba li taraw il-Oba Oba tfisser li hija qaddis u qaddis.
Thrones and rulers disappear, but your kingdom reigns forever. Oh, Abba. And Yeah. Before time, Lord, you existed. You spoke the world into existence. You are God and you are King. We call you Abba. Yeah. Kings are coming, kings are gone. Thrones and rulers disappear, but your kingdom reigns forever. Oh, Abba. Ah. Before time that you existed, you spoke the word to existence. You are God and you are King. We call you Abba. Yeah. Abba, Abba. Jesus. Your kingdom reigns forevermore. Oh, Abba, Abba. Your kingdom rise forever and ever and ever and ever and ever. Your kingdom rise forevermore. Jesus, your kingdom rise forevermore. Your kingdom rise. It reigns from eternity to eternity. You are the King of glory. Your kingdom reigns forever and ever and ever. Abba, Abba. You are the great and mighty God. Your kingdom reigns forever and ever and ever. Angels bow before your throne. All the elders cast their crown, singing holy, holy, holy. Oh, Abba. We have come to give you worship, bowing down before the King, singing holy, holy, holy. Oh, Abba, Abba, Abba. Great and mighty King of your kingdom. Reigns forever.
kingdom knows no end. You reign supreme, Jesus. Singing holy, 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 one more time. Singing holy, holy. Yeah, singing holy, holy. Singing holy, holy. While the elders bow the crown, singing holy. Singing holy, holy. Your kingdom reigns forever. Your kingdom reigns forever. We call you Jesus, Yeshua, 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 Oba, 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 Oba. Your kingdom reigns forever. The only sing of your glory, the only sing of your glory. Who are we not to worship you, only one? What is man that you are mindful of, only one? What is man that you are surrendered to, only one? Jesus, the Messiah, the soon-coming King, Most High, King of glory, El Shaddai, El Roi, El Giver, Yahweh, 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 all of the King, money, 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 Joshua, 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 I swear let Pamela Toco Pante, Erasa Pamela To, Iria Telequasa, Jesus, we have come to adore you. We celebrate your name. We exalt your name. We exalt your name. We exalt your name. Jesus, the all that is full of your glory. Your kingdom knows no end. Hallelujah. His kingdom has no end. Hallelujah to Jesus. Hallelujah to the King of Kings. You reign forevermore. Yes, you reign, Lord Jesus, forever. Hallelujah, Lord Jesus, you reign forevermore. Grazie mule Gesù, anche id-dinja tixħdu, imma aħna ma niġdu qatt
Għax inti mulej Ġesu tibqa' tirrenja għal dejjem ta' dejjem, amen. Il-kelma tal-la tajt jekk ma jaduraw ħadd anke jaduraw il-ġebel. Naduraw aħna anke jekk ħadd ieħor jgħid li Alla ma jeżistix huma deceived għax il-kelma tal-la hija ħajja hija għal dejjem. Il-mulej hija temm lest illi jistenna min ħajilqa lill-ibnu Ġesu bħala s-sit u s-salvatur tiegħu ħalli permezz tad-dem ta' Kristu u t-testimonjanza tagħna li nemnu inkunu nistgħu nidħlu fil-glorja tal-Alla bil-grazzja biss ta' Kristu. Amen u alleluja. Grazzi tal-għajnuna li tuna. Għall-ewwel darba hawnhekk għandna magħna lil Rachel Pizzani u nixtieq li nagħtiha merħba l-ewwel darba hawnhekk fil-Knisja ta' Kristu, River of Love. Nirringrazzja l-mulej li ġabek hawnhekk u nirringrazzja l-Alla li ġabkom hawnhekk biex tisimgħu l-kelma ħajja tiegħu. L-aħwa, intom tafu li nħobb ħafna drabi nibda bi-storja. U darba kien hemm bidwi. U dan il-bidwi kien ilu iħawel dwili u siġar fl-alqa tiegħu u kien imur ta' spiss. Pero darba minnhom l-aħwa ġiet buffura riħ dulluvju u kissirlu kollox. Wara li kissirlu kollox għata qalbu u telaq lem. Wara li għadda ftit żmien għadda bidwi ieħor. U dan il-bidwi mess il-ħamrija, ra l-potenzjal fiha, u l-dik il-ħamrija ta' dik l-alqa l-bidwi l-ewwel wieħed abbanduna, beda jtija, it-tieni bidwi, in-nutrimenti li għandu bżonn biex dik il-ħamrija tagħmel il-frott. U wara li ta' nutrimenti, u wara li ta' l-ilma u dak kollu li hemm bżonn, ra li wara żmien ra ħafna frott f'dik l-istess għalqa li l-ewwel bidwi abbanduna. L-ewwel bidwi huwa l-bniedem illi jiltaqa' ma' Kristu jibda jagħmel il-frott. Imma jiġi l-ewwel inkwiet, jiġi l-ewwel esperjenza negattiva, persekuzzjoni, għajdila xi trid, jaqta' qalbu, jitlaq lem u jħalli kollox. It-tieni bidwi jirrappreżenta il-mulej li minkejja kollox fil-ħamrija, li l-ħamrija nistgħu nkunu aħna, jara potenzjal. L-ebda ħamrija aħna maħna perfetti, imma jekk il-mulej Ġesu jagħti n-nutrimenti li hemm bżonn bil-kelma tal-Alla lil bniedem, diffiċli kemm diffiċli s-sitwazzjoni, jara il-frott. U d-domanda tiegħi jekk fil-introduzzjoni ta' din il-kelma hija, inti kif se tkun? Oħt. Hija bħall-ewwel bidwi illi x'inhiġi l-ewwel buffura li hu l-ewwel maltem ta' qalbek. Jew ħad tkun bħat-tieni bidwi illi tieħu n-nutrimenti li għandek bżonn mill-kelma tal-Alla ħalli l-mument li jiġi l-buffura rieħ xorta tista' tara il-frott f'dik l-għalqa. Fin-natural tgħiduli ma kif jista' jkun pastor xorta tara l-frott meta dik l-għalqa tkun kissirla kollox il-maltemp. Ngħidilkom iva xorta għax aħna inservu Alla tal-impossibbli. Meta aħna naħsbu l-affarijiet bil-moħħ tagħna bħala bnedmin ma naslux. Imma jekk narfu min hu l-mulej u ibnu Ġesu Kristu u dak li tajt il-kelma tal-Alla għal bniedem dan huwa impossibbli. Imma l-Alla xejn huwa impossibbli. Għalhekk qajjem il-Lażru,
Għax xejn huwa impossibbli għax il-mulej huwa il-Awmin. Amen? Mela, jiena ftit ilu għattilkom illi il-kelma li il-mulej preparali għallum hija iskiet risposta. U se naraw diversi persuni mill-Bibja, għax ovvjament hija importanti li naraw xtajt l-Antik Testament u l-Ġdid Testament fuq dan is-suġġett, se naraw diversi persuni fejn għax ma żammewx iskiet kellhom konsegwenzi kbar. U min-naħa l-oħra ħajjithom kif kienet tkun differenti kieku żammew iskiet fiċ-ċirkostanza. L-aħwa aħna bħala bnedmin aħna istintivi le jien l-ewwel waħda. Ma niġġudika l-ħadd għax aħna kollha f'baħar wieħed qegħdin sewwa. U meta jkollna aħbar tajba nkunu nixtiequ nixxerjawha ma' kulħadd. Hekk ukoll kultant aħbar ħażina nkunu nixtiequ ngħiduha ma' kulħadd. Jista' jagħti il-każ tkun xi weġa u nkunu nixtiequ ngħiduha lil kulħadd. Però ħanaraw fil-kelma talla li Giuseppi li kien mibjuħ minn ħutu għal dak ħan irreferi bħalissa, kien tifel li kif tafu bħali kien iħobbu ħafna missieru. Il-kelma talla turina li kien il-favorit ta' missieru għaliex kien it-tifel tal-mara li hu kien iħobb. Din l-istorja tafuha bl-amment. Imma ħanpoġġijilkom flenti biex narfu dak li s-soltu ma narawx daqshekk bil-grazzja talla. U da Giuseppi hekk ġralu bħalna. Kif tafu intom kellu darba ħolma. U dil-ħolma kellu entużjażmu kbir illi jgħida lil-ħutu. Minflok żamm iskiet, nifmu għax meta jkollna xi ħolma aħna nkunu nixtiequ ngħiduha, imma rridu l-elf talla. Ħammur fil-Ġenesi 37:37 il-5 vers. Meta jgħidilna u Giuseppi ħolom ħolma u qala lil-ħutu u dawn ħutu aktar baduħ ma kienux jaħmlu għaliex għax kienu jafu li kien il-favorit ta' missierhom. Il-ħolma kienet hekk, vers 7. Konna qegħdin għallhom Giuseppi lil-ħutu. Konna qegħdin norbtu il-katar f'nofs l-għalqa u waraw il-qatta tiegħu tqum ta' Giuseppi u baqgħet wieqfa waqt li daru magħha il-qatat ta' ħutu u nxtaħtu fl-art qudiema. Diet jgħidilhom, sewwet naqra mill-kelma talla. U għal dan qalu l-ħutu ishom mill-ewwel ħadu għall-interpretazzjoni daw ma kellhomx bżonn il xi ħadd li jinterpretalhom dik il-ħolma. U ħutu qalulu ma nagħmlux mod li sessaltan jew taħkem fuq nawx. U aktar komplew joboduh minħabba il-ħolma tiegħu u minħabba kliemu. L-aħwa, l-istorja intom tafuha kif tkompli. Fil-fatt il-dan Giuseppi, aħna nafuh bħala Giuseppi mibjuħ minn ħutu. U nafu hekk għaliex ħutu waslu bejra kbira u brabja u mibeda illi kif tafu intom bijawh bħala skjaf. U kif tafu intom ukoll, spiċċa dan ir-raġel għal snin twal helpless ma jista' jagħmel xejn fid-dar tal-Farawn. Għaliex qed insemmilkom din l-istorja? Għaliex donnu Giuseppi tallem mill-istqbal tiegħu? Għax wara li mar jitkellem ma' ħutu jgħidilhom il-ħolma li kellu, meta kien fid-dar tal-Farawn u l-mara tal-Farawn ratu li kien raġel sabiħ, nafu għal-istorja le? U riditu, imma Giuseppi kellu l-biża Alla u marriċ bħala vendetta, revenge, marret tivvinta fuqu il-gideb li ju ta' parsi kellu x'jaqsam magħha kontra r-rida tagħha u peress li kienet il-mara tal-kbir tal-Farawn emnuha u tefawh il-ħabs. Giuseppi ma qalx ħafna kliem bħal għaliex mulej mela l-ewwel tfajtni fil-bir u mbagħad tefajtni l-ħabs mela int ma teżistix mhux qiegħed hemm mhux qed tismani. Donnu ħada l-lezzjoni l-aħwa. Il-lezzjoni ħada tant li anke meta ġie akkużat falz ma qal xejn. U rrealizza li s-silenzju tiegħu
kien is-soluzzjoni biex il-mulej jaħdem għalih innifsu. Fil-fatt, sabiħ li naqralkom mill-iskrittura, illi tajdinna dan il-kliem. Il-mulej f'Esodu, qed naqra minn Esodu bħalissa, jitqabad għalina mingħajr xejn manna namlu. Xi pjaċir meta tkun taf li għandek xi ħadd, immaġina pereżempju xi ħadd li huwa maħbub minn missieru naturali fid-dinja, xi pjaċir tkun taf li tista' dejjem tmur għandu pereżempju jew għand ommok skont il-każ, u inti m'għandek għalfejn tagħmel xejn, għax missierek jew ommok jgħidulek ibżax binti, ibni, ħalli fidejna u nsolvu il-problema aħna. Dan huwa Alla tagħna, bħal missier twajjeb illi dejjem jara l-fidi tagħna fih, il-fiduċja tagħna fih, u anke jekk iċ-ċirkostanza ta' ħajjitna tkun terribbli, x'jista' jkun terribbli iżjed milli jkun fil-ħabs tal-bniedem. Setat kienet akkużat fals b'dak iċ-ċirkostanzi ta' skjaf, imma baqa' bil-fiduċja tiegħu sħiħa fil-mulej u ma tkellimx. Intom tafu kif tkompli l-istorja? X'in il-mulej ra li ma ddefendix lilu nnifsu? X'għamel il-mulej? Il-mulej ollih għax żamm miskiet u kif tafu intom il-storja tafuha wara ċerta żmien ollih u l-farawn stess poġġih second in command wara lilu nnifsu l-Eġittu. L-aħwa tajdu lissa Giuseppi mhux fl-Antik Testament għalfejn lajtu bħalissa. Għaliex Giuseppi tgħallem jagħmel bħal Kristu, għax Kristu nnifsu meta kien akkużat fil-passjoni tiegħu b'ħafna affarijiet li ma kienux vera, kien akkużat bħala midaj, kien akkużat bħala li l-mirakli qed jagħmlu mix-xitan, kien akkużat b'ħafna affarijiet. Tafu li l-kelma talla fil-Ġdid Testament li l-Ġesu meta kien qiegħed quddiem Pilatu qalulu inti ma tafx, ma tajt xejn, ma tajt xejn. Il-kelma talla tajdinna li l-mulej huwa il-ħaruf talla. U l-kelma talla tajdinna wkoll li aħna rridu nimitaw il-Kristu biex inkunu ħrejjef bħalu u kultant mhijiex faċli li tkun. Għaliex għax aħna in-natura tagħna tkun jekk inti xi ħadd jirfsek tajtaħ, jekk inti għandek aħbar tajba trid tixxerja ma' kulħadd u ma jkollokx idea li jkun hemm min qed jgħid għalik u min ma jifraħx għalik, għalhekk f'kollox l-erf Talla jidħol, f'kollox il-biża Talla tidħol. Ħalli qabel ma ngħidu xi ħaġa u nagħmlu xi ħaġa, minflok inkunu istintwali l-mulejja tigrazzja lili l-ewwel u mbagħad ovvjament lilkom kif jagħtu l-grazzja lili, qabel ma nagħmlu xi ħaġa jew ngħidu xi ħaġa, infittxu wiċċ il-mulej. Għax permezz tek biss ma jkun hemmx konsegwenzi drastiċi u koroħ. Vera forsi qed tgħiduli imma l-mulej dawwar kollox għal-ġid għax aħna tallimna mill-kelma Talla. Mela le, kif rajna li dawwar kollox għal-ġid fil-każ ta' Giuseppi intom tafu kemm lil-ħutu mbagħad urihom ħniena meta ġew qudiemu laqqas biss sarfuh veru, imma sakemm tgħaddi hemm kemm tidbati. U naraw każ ieħor, personaġġ ieħor li bata minħabba li ma żammx fommu magħluq, minħabba li ma qatx kwiet. Ma tantx insammu ħafna u vera l-Sansun. Sansun huwa personaġġ li fil-Bibja naraw fl-Antik Testament li kien fl-imħalfin bniedem ta' saħħa kbira. Saħħa ta' Sansun. U dan twieled u kellu patt quddiem Alla. Fil-fatt naraw li fl-imħalfin 14:5 min jixtieq jara jista' jmur hemmhekk, Samsun saħansitra meta kiber qatel il-jun mingħajr ma kellu xejn fidu. L-aħwa ma jidritkomx li trid tkun il-saħħa Talla, il-forza tal-mulej li kien midluk fil-fatt il-kelma turina li kien midluk bl-ispirtu Talla, maqtuħa l-mulej biex inti immaġina ġiljun u inti qtiltu mingħajr ma kellek la vleġġa u laqqas kellek xejn. L-aħwa.
Kif għattilkom Sansun huwa magħruf bħala bniedem saħtu fl-Imħalfin 16 vers 3 jgħidilna hekk. U Sansun baqa' rieqed darba minnhom wara li kien ilu jkisser u jagħmel affarijiet kisser naturalment minħabba li l-Filistini min irid jaqra l-istorja kollha m'għandix dak il-ħin li ngħid l-istorja kollha kienu kontra tal-poplu Alla ta' Izrael u kien jaħkem fil-fatt Izrael jiddomna għaliex il-mulej ta' id-dilka u li l-Filistini jagħmilhom ħafna affarijiet. Issa morru waqraw l-istorja tal-Alla waħedkom. U hawnhekk insibu f'Sansun f'Imħalfin 16 vers 3. U Sansun baqa' rieqed darba minnhom sa nofs il-lejl. Aħam, isimgħu kemm kien b'saħħtu apparti li qatel liljun, qabad il-battenti tal-bib, tal-belt, u b'żewġ waqqafiet għalaħħom bl-istanga f'kollox, qabbihom fuq spallejh u tela bihom fuq il-quċċata tal-olja biswit Hebron. Mamma mija, daqshekk kien b'saħħtu Sansun. Iżda xi ġralu? Bliema mod ma baqax b'dik is-saħħa li taħ il-mulej. Aħna naraw illi f'Imħalfin 16 vers 4, raw l-istorja, Sansun iltaqa' ma' dik li aħna ngħidula Dilajla. Imma bil-Malti interessanti l-kelma Alla sejħilha Dalila. U se naqralkom minn Imħalfin 16 vers 4 illi tajt ġara li wara dan wara li dali għadni kif rajtilkom, Sansun ħabb waħda, hawnhekk ġej l-inkwiet, mill-wiet ta' sorek jisima Dalila. Il-kapijiet tal-Filistini li kienu l-għadu ta' dak iż-żmien kif għattilkom ta' Sansun, marru jgħidu u qalula lil di Dalila li kienet min-naħa tal-Filistini, żija l-bieħ il-Sansun. U qara mnejn ġejja s-saħħa kbira li għandu. U tkixxifilna biex inkunu nistgħu norbtuh u nrażnuh. Hawnhekk qed naraw li fil-ħajja kulħadd dejjem isib l-għadu vera. Amazing, għax did-dinja mhijiex ġenna. U vers 6 tgħidilna u Dalila staqsiet lil Sansun għajdli imnejn ġejja din is-saħħa kbira tiegħek u biex jistgħu jrażnuk. Naturalment, Sansun ma qallix il-verità mill-ewwel, jitrid jibni relazzjoni magħha. Però biż-żmien għalkemm ġieli għall affarijiet kif ħanaru fil-kelma Alla wkoll li mhumiex veri u li s-saħħa tiegħu ġejja minn sorsi li ma kinux veri, u naraw illi meta pruvaw jagħmlulu dak li qaltilhom Dalila waqgħu għaċċajt għax ma kinux veri. Fl-aħħar l-iktar ħaġa importanti ħanaqralkom minn vers 15 fejn Dalila kienet vera rrabjata tal-li Sansun mhux qed jgħidilha l-verità. U qaltlu hekk għax kienet f'relazzjoni miegħu. Kif tista' tgħid li tħobbni? U ma tgħid tiftax qalbek miegħi qaltlu. U hemmhekk u ddispjaċieħu jgħidlek il-kelma Alla tgħidlek iddejjaq inkollu ssaqsih u minflok żamm ħalqu magħluq. U siket Alla l-verità. U l-verità hawnhekk tajt u kiser il-patt mal-mulej għalija għal Dalila minflok żamm is-silenzju. Fil-fatt vers 17 Alla l-verità. Il-ħmar għax ma kienx igbidat mill-Ispirtu Alla u Alla dal-kliem. Qatt ma għadda mugs minn fuq rasi għax jien Nażir ikkonsagrat lill-Alla sa minn ġu fommi. Jekk inqaxxar xari Alla, din kienet il-verità, il-qawwa tiegħi tajb għal kollox u nsir bla saħħa bħal kull bniedem ieħor. Hekk ridet għaliex il-din mara weduha ħafna flus il-Filistini. Jekk toħodlu minn rasu u ssir taf il-verità. Qed taraw l-aħwa kemm irridu noqogħdu attenti x'ngħidu, kemm importanti li nżommu s-silenzju.
Għax jekk ma nkunux mexxin verament mill-Ispirtu talla, il-konsegwenzi fil-ħajja tagħna jkunu għal mewt fiżika u anka mewt spiritwali. Nintilfu għall-aħar isqat. Mela hawnhekk naraw wara mamma mija kemm kienu kattiva. X'għamlulu wara li qaltilhom il-verità, vers 21 dejjem qed nikkwota minn imħalfin sewwa, jgħidilnek u wara, anzi di importanti vers 20 ma rridx naqbadha. U ma żamx is-sigriet tal-patt tal-mulej, allura vers 20 jgħidilna ma kienx jaf u stess li l-mulej kien warab minnu. Ġifieri ma kellux idea tal-konsegwenza fuq meta hu jpaċpaċ is-sigriet ta' fejn kellu s-saħħa. U vers 21 jgħidulna u qabduh il-Filistini u qalawlu mamma mija xi ħruxija l-aħwa. Qalawlu għajnejh ta' mhux ġast tefaħ fil-ħabs forsi kif għamlu lil Giuseppi. Qalawlu għajnejh ta' bniedem b'saħħtu bħal dak għaxrulu xaru. Ovvjament għax qalla li minn x-xar tiegħu kienet jiġi l-patt. U wara li ġabuh bla saħħa x'kienet il-verità li qalla l-ħmar. Qalawlu għajnejh x'biża l-ar ħaġa li qatt bniedem jista' jagħmillek. Ma tara xejn. U niżlu f'Gaza, qed naqra mill-kelma talla, vers 21 fil-mħalfin, okay? Gaza nisimgħu ħafna baħbara bħalissa qegħdin, imma hemmhekk kienu niżluh. Niżluh f'Gaza u rabtuh bisniesel tal-brons u għalquh idawwar il-mitħna fil-ħabs. Ma jara xejn. L-aħwa ara kemm miserja meta l-bniedem talla jitkellem dak li Alla ma jridux jitkellem u jkisser il-patt. Meta nkissru l-patt mal-mulej wara li nsiru nafuh u niġħduh u mmorru ngħidu kontra l-Knisja talla, ġili smajnihom dal-affarijiet, is-serjetà hija tant kbira li l-mulej inneħħu jdejh minn fuq dak il-persuna. U kif għattilkom aħjar darba l-oħra ma qatt ma ntqajna xejn mal-mulej, aħjar qatt ma ċċettajnieħu għandna patt mal-mulej, milli letteralment niċħdu dak il-patt u mmutu fiżikament u anka spiritualment. Hawnhekk, however, once again, bħall-istorja ta' Giuseppi l-aħwa, naraw li l-ħnina talla kienet kbira meta jkun hemm mindiema. Għax bħalma nidem Giuseppi u tallem u żamm bis-silenzju ma qatx joqgħod ipaċpaċ meta kien akkużat u għamel bħal Kristu, hekk ukoll Sansun meta rrealizza l-konsegwenzi ta' emilu, meta tkellem dak li mhux suppost kellu jitkellem l-aħwa u di tottalina wkoll kif se naraw fil-ħajja tagħna, u stess talab lill-mulej. Fil-fatt il-kelma talla turina fl-imħalfin illi Sansun karab lill-mulej biex jarġa' itih is-saħħa. Karab il-mulej li jarġa' jtih dak ix-xar li darba kellu biex ikun jista' ifarrak tempju tal-Filistini fej kienu jaduraw lill-alla falz tagħhom. U fil-fatt il-mulej semaw. Daqshekk huwa twajjeb u ħanin il-mulej. Li anka meta l-patt jinqata' jekk aħna nirritornaw lura ant is-Sinjur minkejja forsi li nkunu għamilna dnubiet koroħ u tlaqna għadna kontra n-nies talla, imma jekk ninmu niġu lura, il-mulej dejjem juri l-ħnina tiegħu qatt ma rrifjuta l-ħadd. U tantu hekk li anke lil Sansun naraw għax Alla kien dejjem Alla l-istess, il-ħnina tiegħu hija dejjem ma dawk li jibżgħu minnu. Vers 29 Sansun sejjaħ il-mulej u qallu: "Atin il-forza, imqara għal din id-darba." U l-mulej semgħu mis-sema u taħ lura saħtu. Tant taħ lura saħtu li jekk intom tridu d-dar tibqgħu taqraw l-istorja ta' Sansun, naraw li poġġa jdejh waħda l-lemenija fuq kolonna u l-oħra fuq il-kolonna oħra għax talab lil dak li kien qiegħed miegħu imexxih għax ma kienet jara xejn. Immaġinaw għajnejkom magħluqin mu qed jara xejn u talab lil dak ir-raġel li kien imexxih poġġili
idejja l-leminija fuq il-kolonna tat-tempju u poġġili idejja xellugija fuq il-kolonna l-oħra tat-tempju u dak poġġihomlu u ma jara xejn bajnejh magħluqa talab il-ħnina tal-Alla u talbu s-saħħa u dak il-ħin stess il-mulej li jista' kollox kif għattilkom għal-bniedem huwa impossibbli li jarġa' jitwal ix-xar. Ix-xar twil idum ħafna biex jitwal, ma jitwal f'sekonda għax l-ewwel jibda jitwal joħroġ tikka tikka. Imma immaġina bniedem araj, bniedem li qaxrulu xaru u f'daqqa waħda talab il-ħnina tal-Alla u talbu please, dnibt mulej, tini għal darbohra din is-saħħa, in-nies bajnejhom il-Filistini tat-tempju iħarsu lej dal-istess Sansun imqaxxar xaru bla xar totali u f'sekonda għax għal-Alla tilkom li hu l-Alla tal-impossibbli raw xaru tela twila immedjatament għal-Alla m'hemm xejn li ma jistax isir u s-saħħa raġa' ġietu lura x'is-saħħa biss qiegħda mhux fil-bniedem imma fil-mulej u kisser it-tempju tal-Filistini tal-Alla falz u l-kelma tal-Alla tgħidlek li tant qatel nies u stess qal ħammut ma' Filistini. Tant qatel nies li n-nies li qatel tal-Filistini kienu bil-gżuz fit-tempju li kienu ħafna iżjed milli kien qatel qabel meta hu kien imexxi lir-Iżrael. Dan huwa Alla tagħna, dan huwa Alla kemm iħobbna li meta aħna nitolbuh l-indiema u aħfrinna ta' dak li nagħmlu anke meta nkissru l-patt. Mhux qed ngħidilkom dnub żgħajta, għamel dnub tal-ħsieb. Tkisser il-patt u xogħol ukoll juri il-ħnina l-mulej. Dan huwa Alla tagħna. Jekk insiru nafuh inkunu nafu kemm hu twajjeb imma nkunu nafu wkoll li hu ġust. Huwa ġust. Ejja marru ftit ieħor fil-Ġdid Testament issa. Ħanaraw ukoll nies oħra. Dawk kienu nies tal-mulej mhux qed insemmilkom nies komuni ta' triq. Ħanaraw nies ukoll li kellhom konsegwenzi qarsa għal fatt li ma żammux is-silenzju. Nerġa' nfakkarkom illi l-kelma tal-Alla llum hija is-silenzju. Hi ir-risposta. Ekk jgħidilna l-mulej, naraw. Għax naraw fil-Ġdid Testament fejn għandna l-qassis il-kbir ta' dak iż-żmien li kien Zakkarija. Zakkarija missier Ġwanni tafu li kien qassis, kien jidħol fit-tempju konsagrat għal-mulej, kellu il-benefiċċju li n-nies komuni ma kellux għax kien l-qassis ta' dak iż-żmien. Daħal in the Holy of Holies, okay? Nafu wkoll li Zakkarija bħalma Marija Ġesu derila l-Anġlu Gabriel biex jgħidilha li kienet se ssir Ġesu, hekk ukoll għax għall-mulej m'hemm xejn li ma jistax isir. Intom tafu bħali għal minu familjari li jaqra l-kelma tal-Alla nafu li l-istess Anġlu Gabriel der ukoll li Zakkarija. Zakkarija kien raġel xieħ, il-mara tiegħu kienet mara xieħa, imma nafu li għal darboħra l-Alla m'hemm xejn li ma jistax isir u bħalma tal il-wilt il-mulej mill-bidu net mill-Ġenesi lill-Abram u anka l-Sara meta dawn Sara ma setax ikollha tfal u kienu xjuħ u kellu il-wilt ta' 100 sena dak il-wilt lill-mulej wedu lill-Abram hekk ukoll naraw l-istess Alla biż-żmien u li se jwiegħat lil Zakkarija li kien xieħ li se jkollu iben u li se jsemmih Ġwanni. Kien Ġwanni l-Battista. U naraw hawnhekk fil-kelma l-aħwa li fluqa wieħed min irid jara vers 11 li Zakkarija derlu anġlu tal-mulej li kien Gabriel u vers 12 għallu dan id-diskors. U martek Elizabetta se tilet iben u inti issemmih Ġwanni. X'għamel da minflok żamm il-kwiet għalaq ħalqu u qallu bħalma qalet Marija ikun minni skont kemmtek. Mingħajr ma qadet toqgħod tgħidlu ħafna diskors. Immaġina Marija Ġesu kemm kellha raġun kieku lill-Anġlu Gabriel tgħidlu paroli.
tajdlu ma tarax jina nixebba minix miż-żewġa jgħidu fuq in-nies. Ma tarax iħaġruni għax fil-liġi ta' dak iż-żmien jekk mara toħroġ tqila qabel iż-żwieġ kienu jħaġruha u joqtluli leħi. Hekk qaltlu Marija. Marija qaltlu ikun minni lill-Anġlu Gabriel skont kemtek għax kienet obbedjenti u emnet u kella fiduċja fil-mulej. U l-mulej birika. U ħanaraw id-differenza f'Zakkarija qabel. Mela Zakkarija kif wieġbu lill-Anġlu? Wera dubju dan, ma qatx seket u qal dan il-kliem. Kif inkun żgur minn dan li qed tgħidli lill-Anġlu ta' qallu hekk da? Għax jiena raġel xieħ u mart imdaħla fi żmien. Zakkarija kien bħalna li nirraġunaw b'moħħna. Nirraġunaw b'noħ tal-bniedem. Kif jista' jkun dan? Mistax ikun? Ma tafx kemm għandha żmien Marti, ma tafx kemm għandi żmien jien, naħseb jiena Anġlu Gabriel ġej tant il-bniedem ħażin, rid tmur anta ħdejja li huwa żgħir fl-età. Imma l-Anġlu Gabriel xirra dubju f'Zakkarija li kien assis ta' għalhekk l-omja jmexxu l-omja. X'qallu l-Anġlu? Vers 20 f'Luqa 1 qiegħda naqra. U issa qallu l-Anġlu talli int m'emminx kliemi li jagħti seħħ meta jasal il-waqt daljat, ara int ħatibqa' mbikkem u ma tkunx tista' titkellem sa dakinhar li jiġri kull ma ħabbartlek jien. Again, x'konsegwenza kellu tal-fatt li lablab? Again, x'konsegwenza kellu tal-fatt li qatt jirraġuna f'moħħu? Again, x'konsegwenza kellu mutaħ ta' mhux ċajta u ma setax jitkellem? Immaġinaw x'inħareġ minn hemm martu tgħidlu x'jiġralek? X'jiġralek? In-nies kollha jaraw ma jistax jitkellem. Mamma mia xieġralu, da żgur xi kastik, da żgur li kien minn Alla imma l-kastik kien temporanju. Għax kif naraw il-kelma talla, il-ħnina talla dejjem kbira u meta fuq kulħadd u anka fuq Zakkarija ma milx eċċezzjoni. Li meta fil-fatt il-mara ta' Zakkarija ħarġet ila u kella dak liben li fil-vera fatti kien il-liben imwiet li kif tafu intom Ġwanni l-Battista kellu jkun dak liben illi jipprepara it-triq għal-miġja tas-sit tagħna Ġesu Kristu, il-mument li twilet u bajneħ Zakkarija ra l-weda u stess kiteb ismu għandu jkun Ġwanni. Grazzi mulej li meta aħna nemnuk u naraw ir-realtà fl-ispiritwal, ma m'għandniex għalfejn naraw il-verità u r-realtà fil-natural, ngħidulu minn qabel il-mulej, grazzi, grazzi tal-li smajtna, grazzi ta' din il-weda, grazzi li se nara fil-ħajja tiegħi. Ftakru, semmejtilkom diġà li l-Lażru qed itina ħafna fl-ispiritu tiegħi bħalissa l-Lażru biex nitalmu fl-imkien u meta qallu l-mulej grazzi, Ġesu qallu grazzi tal-li smajtni. Ma għadx joqgħod jgħidlu ħafna kliem. Ma għadx joqgħod ajmu mill-mew tax daw ħajaraw il-glorja tiegħek. No. Missier, grazzi tal-li smajtni għax kellu intimità mal-mulej. Bħal manna ngħidu aħna, meta nkunu qegħdin għaddejjin f'maltemp, ma ngħidulux mulej għal xi għaddejtna minn da kollu. Le, grazzi mulej li inti se ġġib l-affarijiet sewwa, anzi se jkunu favur tiegħi stess għax inti ddawwar kollox għal-ġid. Grazzi, inti qed taraħ il-maltemp fil-ħajja tiegħi. Solvi int għax inti dak li ġġib iskiet fil-maltemp tal-ħajja tagħna. U x'in il-mulej jara dan u l-fiduċja tagħna u l-imħabba tagħna lejn xulxin, il-mulej jaħdem ħafna iżjed milli nimmaġinaw li jista' jaħdem għax il-moħħ li tagħna ma jimmaġinax l-impossibbli imma l-moħħ tagħna huwa tal-impossibbli. Għalhekk għattilkom qed itini Lażru kontinu, għaliex meta qalulu li hija tard meta rċieva l-aħbar illi Lażru kien qiegħed imut, Ġesu x'għamel? Xejn. Baqem. Għalla kif baqem?
irċiva l-aħbar għax ma jmorx, jaħasra, biex jgħinu ħa ma jmutx. Baqem, u ħalla 4 ijiem jgħaddu. Ximar, qudiem il-qabar tal-Lażru, kif tafu intom, ħut Lażru qalulu jaħasra kieku konta u inti, kieku kien ma kienx imut. Pero għallhom fejn qettuh. U l-fatt li hu stess għajmu mill-imwiet għax huwa għal-ħajja, naraw li l-moħħ ta' Kristu mhuwiex bħal moħħ tal-bniedem għax ħut Lażru qalulu ma naf li inti il-qawmejn ħanqumu wara meta terġa' tiġi le qallu. Mhux għalhekk qed nirreferi, ma tafux illi jien il-ħajja u kull min jemmen fija għandu l-qawmejn u m'għandux il-mewt. U jaħasra naqrawhom dawn l-istejjer min jaf kemm il-darba. Inna nafuhom minn mindu konna tfal, minn jekk kelkom anka l-Bible stories, naraw li Sansunek, naraw il-Giuseppi jitfaw ġol bira li impressjonanti, naraw il-Ġesu żamm is-silenzju fil-passjoni, naraw ukoll daw l-affarijiet li qed insejħu anke ta' Zakkarija, hemm l-istorja fil-Bible stories ta' tfal kienu jimpressjonawna. U maħniex ewer illi l-konsegwenzi negattivi li kellhom dawn in-nies li kienu Alla, mhux nies komuni, kienu minħabba li ma kellhomx l-erf tal-Ispiritu Alla u paċbċu. Kultant dan huwa l-ikbar problema tagħna, il-sinna. Il-sinna. Għalhekk ngħidulu l-mulej kemm il-darba nitolbu set a guard upon my lips, Lord Jesus, għax jien ma nafx għandi ngħid jekk mhux bl-Ispiritu Alla. Tkellem int fommi għax jien ma nafx ħanajt, inti titkellem minni. Imma l-mulej permezz tal-Ispiritu tiegħu ħadem ħafna fija u qalli mur kellimhom kif ikunu ħrejjef. Għax il-mulej ġej biex jażel il-ħaruf mill-moża. Inti ħaruf jew moża. U qabel ma nagħtikom id-deskrizzjoni l-aħwa ta' kif inkunu moża u kif inkunu ħaruf, qabel ma nagħtikom din id-deskrizzjoni, se naraw ukoll biex ma naqbiżhomx għax hawnhekk tibt nota wkoll li fil-Ġdid Testament naraw diversi stejjer m'għandix ċans il noqgħod insemmihom kollax wett il-pastor li ħanispiċċa fil-ħin, okay? M'għandix dak iċ-ċans imma li se ngħidilkom morru waqraw Ġwanni 5 pereżempju, għandna fejqan ta' wieħed marid f'Betsajda. Vers 15 jgħidilna, ir-raġel wara li l-mulej għamel miraklu fuqu, mar ant il-Lut jagħtihom l-aħbar li Ġesu kien fejqu. Mar feraħ da kollu feraħ, jera x'għamel l-mulej. X'konsegwenza kien hemm min sewma u minn flok feraħ minħabba li tkellem hawnhekk vers 18 jurina wkoll li l-Lut wis iżjed minn qabel bdew ifittxu li joqtluh. Mamma mija xejra. Xrabja. Mill-Antik Testament qed taraw ridu joqtlu Giuseppi, ridu joqtlu Sansun, ridu joqtlu Ġesu. Kull min hu midluk minn Alla u mqaddes, id-dinja ma taħmlux. Ħaniċċassaw jekk id-dinja ma taħmilniex. Għax għandna l-Ispirtu Alla fina, għax aħna nies li nisimgħu il-kelma Alla u bil-grazzja Alla nagħmluha. U għalhekk il-mulej jgħidilna mbirkejn, imma dawk li m'għamlux l-istess ifittxu li joqtluna. U forsi hawn Malta ma joqtlukx bis-sikkina, hawn Malta nirringrazzjaw il-ħanin Alla, ma joqtlunix bil-forka, jew nkella bis-swat, imma joqtluk mod ieħor għax jiżolawk, ituk fama ħażina. U mhux ta' b'xejn ħafna nies ma jkunux jifilħu imorru jisimgħu il-kelma Alla fil-Knisja ta' Kristu veru bħal River of Love għax jibżgħu mill-persekuzzjoni. Imma l-mulej jurina li m'għandniex nibżgħu għax tajt il-kelma Alla fuq il-persekuzzjoni isimgħu għadi. Morru Iżajija 61 l-aħwa vers 7 il-kelma Alla turina hawnhekk li għal dawk in-nies li jiġu persegwitati minħabba l-verità u minħabba l-Vanġelu, dawk li jżommu s-silenzju, mhux li joqogħdu jiddefendu ruhom. Inżommu s-silenzju, m'għandniex għalfejn niddefendu ruħna x'niġu hawnhekk. Minflok il-mistħija li d-dinja tipprova ġġibna nkunu, il-mulej jagħtihom unur doppju. Ħanaqra mill-kelma Alla, Iżajija
61 vers 7. Ara xi ġmil, kemm xi ħaġa sabiħa. Il-kelma hawnhekk hemm miktub il-bxara tajba ta' Sion. Aħna Sion huwa l-poplu Talla. Il-poplu Talla huwa dak li jisma' l-kelma u jagħmilha. Jalla aħna Sion. Il-bxara tajba ta' Sion għadha l-istess illum. Bħall-Antik Testament jgħidilnek. Għaliex id-doppju kien lajb tagħhom, mistħija u zebliħ kien semhom, persekwitawhom, u għalhekk il-mulej jgħid id-doppju jirtu fartom u jkollhom għena bla tmiem. Din hija l-weda tal-mulej għalina li ngħaddu minn persekuzzjoni u l-mulej qed jallimna u qed jgħidilna żommu s-silenzju. Tiddefendux lilkom infuskom mad-dinja, tajdu xejn u ħalli fidejja jien nollik bħalma ollejt il-Giuseppi u oħrajn li semgħu minni u oħrajn li talbu lili u jiena natikom għena bla tmiem mhux ċajtata. Jekk xi ħadd ikollu jgħidilkom x'inhi l-iktar ħaġa li tixtiequ fil-ħajja tagħkom. Flus jispiċċaw fix-xejn. Ma mhux se mmutu bil-flus. Fil-qabar mhux se jidaħlu ipoġġunna l-flus li ħallejna. Djar ħanħalluhom hemm warajna. Dajes x'nistgħu nixtru? Vilel? Hotels? Huma x'inhuma? Fid-dinja dak kollu li nagħmlu bl-idejn tagħna maħniex se neħduh magħna fil-qabar. X'inhi l-iktar ħaġa illi bniedem jixtieq f'ħajtu? Mhux li jkun f'sinjur, xi ħadd qal li kuntentizza, u eżatt. Lena, il-ferħ u l-paċi u l-mulej jaf li dak u li tieħu miegħek għax jekk inti żomm il-paċi li tirrappreżenta l-Ġesu Kristu li huwa l-prinċep tal-paċi u itik lena ferħ ta' mhux ċajta għal dejjem dan huwa l-ikbar premju li l-mulej jista' jtina. Għal dawk li żammew sal-aħħar, għal dawk li ma qatawx qalbhom fil-persekuzzjoni, għal dawk li ma qatawx qalbhom bħal dak l-ewwel bidwi illi abbanduna l-għalqa il-mument li ġiet l-ewwel bufura rieħ u l-ewwel dulluvju, għal dawk li ma jaqtawx qalbhom u jibqgħu jieklu n-nutrimenti li hija l-kelma Talla li l-mulej itihom u jibqgħu sal-aħħar iwedna mhix ċajta għena bla tmiem għal dejjem, min minna jixtieq dan, għena bla tmiem u għal dejjem. U għalhekk, innaħseb kollha kemm aħna anke dawk li mhux qed jollu jdejhom, imma biex ikonna din l-għena ta' dejjem irridu nbatu. Il-mulej għalinna li tbatu għalija jiena nara kollox, għax Alla tagħna huwa Alla illi jara kollox. Alleluja, alleluja, alleluja. Hawnhekk naraw illi il-weda tal-għena bla tmiem hemm referenza mill-kelma Tallet naqranka minn Iżajija 61 tara li din il-weda hija għal qaddisin dawk li huma ta' Kristu u għal qassisin tal-mulej. Il-kelma Talla turina wkoll li aħna saċerdozju reali. Għalina li naċċettaw il-Kristu bl-Ispirtu Talla fina aħna royals bħalma hu l-mulej. Amen? ċara. Grazzi mulej Ġesu. Ħanatikom l-aħħar kwotazzjoni fejn naraw is-silenzju li kien parti minn l-istorja ta' dak iż-żmien u mmorru it-trasfigurazzjoni. Jekk intom tridu tmorru Luqa 9, tistgħu tfittxuha, jekk tmorru Luqa 9 naraw l-istorja ta' trasfigurazzjoni. U naraw li f'Luqa 9 il-mulej għamel xi ħaġa li mhijiex tas-soltu. Okay, Luqa 9, vers 28. Taqrawa miegħi, please. Trasfigurazzjoni. Daqs 8 jiem wara dan id-diskors, Ġesu ħamjaw lil Pietru, lil Ġvanni u l-Ġabbu u talla fuq il-muntanja biex jitlob. U ġara li huwa jitlob, id-dera ta' wiċċu tbidlet u l-ilbiesi tiegħu saru bjuda li tamex. U kien hemm żewġ tirġiel jitħattu miegħu, Mose u Elija, li deru fil-glorja jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalem. Vers 32. Petru sħabu kienu mejtin binas, imma baqgħu imqajmin sewwa u raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ tirġiel li kienu miegħu. Amen.
Meta dal-aħħar il-pastor għamel il-preach fuq il-glorja talla fuq vażuni tal-fuħħar, għax aħna kollha vażuni tal-fuħħar. U dawn raw l-glorja talla. Xin dawn it-tnej kienu se jinfirdu minnu. Pietru qal lil Ġesu, Mallem, kemm musew li aħnaw? Ħantellaw 3 tinet waħda lik, waħda l-musew l-ħda l-Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid għax musew Elija kienu qegħdin fis-sema, mhux miegħu fid-dinja. Ma kienx jaf x'inhu jgħid tara. U vers 34 qal waqt li kien qiegħed jgħid dan ġiet sħaba wattietom u huma beżaw kif daħlu fi sħaba. U vers 35 jgħidilna u min ġo sħaba nstema' leħen jgħid dan hu ibni l-maħtur lilu isimgħu u l-ħadd iktar. Malli nstema' leħen Ġesu sapruħu waħdu. U huma x'għamlu? X'għamlu? Żammew iskiet. U għal dawk li jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dawk li kienu raw. Għandu bnej kieku ma kienux immexxija mill-Ispirtu talla u żammew iskiet fuq dak li raw, kienu jaqtluhom. Għax kienu jħaġruhom, kienu jgħajruhom li huma mġienen, li dak kollu qiegħed f'moħħhom u l-Ispirtu talla spirhom biex iżommu iskiet. U għalhekk hemm bżonn li aħna bħala wlied Alla f'kull ħaġa li nagħmlu, kull ħaġa li ngħidu, nitolbu l-Alla l-ispirazzjoni jekk għandniex nitkellmu jew inżommu skiet. Għalhekk qed ngħidilkom iskiet risposta x'ħafna drabi naraw fil-kelma tal-Alla li m'għandniex għalfejn nitkellmu, m'għandniex għalfejn niddefendu ruħna għax il-mulej jidħol għalina bid-difiża kbira tiegħu. Ta' min ukoll bħalissa l-mulej iġib li f'moħħi l-istorja tal-maġi. Intom tafu li l-maġi kienu ispirati u marru jfittxu il-Ġesu meta twilet, kollha nafu għal-istorja. U tafu intom bħali li qabel ma sabuh marru għand Erodi għax ma kienux jafu x'qalb kellu, krudili u kattiva u għalulu li qegħdin ifittxu il-dak li ħajkun is-sultan. U dan Erodi ta' ma kakliju, il-kelma tajt li huwa volpi, li huwa lupu, dan Erodi għallhom iva morru sibuh. Mbagħad meta sibuh, arġaw irritornaw lura għandi. Ħalli jien niġi nadurah. Gideb, ovvjament. X'ġara? Wara li iltaqgħu ma' Ġesu Kristu ħaj bħal tarbija l-maġi u sabu fejn, għax kienu deriġuti mill-Ispirtu talla, ġew ispirati mill-Ispirtu Santu biex ma jarġawx imorru għand Erodi. Kif kienu jafu? Għax ma kienux jafu l-Erodi. Anzi, Erodi għallhom jgħidu li ħaniġi nadura ħin ukoll. L-erf biex bniedem ma jagħmel xi ħaġa għax aħna fl-entużjażmu tagħna nkunu rridu nagħmlu xi ħaġa, meta jkollna xi aħbar irridu ngħidu għal kulħadd mhix aħbar kienet dik jew. Li Ġesu Kristu jitwielet bħal tarbija fid-dinja biex ikun is-Salvatur. X'aħbar iżjed minn dik iżbaħ minn dik setat kienet. Ma taħsibx li kien l-istin tagħhom il-maġi l-aħwa. Li jmorru jgħidu rajna lil-ħalli, rajna lil-Ġesu, rajna s-Salvatur. Kellhom dik il-xorti li jaraw huma. Imma rridu jkunu spirati mill-Ispirtu talla biex ma jitkellmux u jżommu s-silenzju. U ma jarġawx jgħaddu minn dik it-triq biex imorru Erodi. Immaġinaw l-aħwa kieku ma żammux dak is-silenzju l-maġi, jien u int ma kienx ikonna Salvatur. Għażgur kien imur joqtlu bħalma Erodi mar biex joqtol it-trabi kollha ta' dak iż-żmien biex ikun żgur li qatel il-Ġesu. Ma kienx jaf li l-protezzjoni talla kienet fuq ibnu b'tali mod li jagħmel xi jagħmel żgur u xejn ma seta' jmissu. Giuseppi l-istess. Missier ngħidulu putattiv aħna li rabba lil Ġesu. Ir-raġel ta' Marija. Meta kellu dik il-ħolma u qallu qabel ma twieled Ġesu biex joħroġ minn fejn kien u jieħu lil Marija fil-post ta' Betlehem. Dan għamel li qallu obda u emmen. Giuseppi ma qalx din sempliċement kienet ħolma u hija ma nagħtix kasa. Obda u emmen u x'għamel. Ma qal lil ħadd. Għax kieku qal isma' kelli ħolma ta' li qalli biex nieħu il-Marija Betlehem. Mhux kienu jsibuh kieku. Qed taraw il-wisdom tal-mulej.
li l-erf talla u għal-gwida talla u l-biża talla, l-intimità li kollok mal-mulej tgħinek biex tkun taf x'għandek tajt x'm'għandek xtajt u fejn għandek iżomm is-silenzju. U jekk inkunu nafu l-mulej biżjed naraw li iva ħafna drabi is-silenzju hija r-risposta tagħna. U mbagħad jekk ma nkunux nifilħu r-reżistenza, immorru fuq il-mulej, nuruh il-fiduċja tagħna u ngħidulu inti tara s-sitwazzjoni li għaddejja minna jew għaddej minna, aħdem int, poġġija sewwa inti, għax il-mulej huwa bħal dak li jaħdem il-jigsaw puzzle, bħalissa fl-ispirtu tiegħi qed nara jigsaw puzzle. Meta inti tiġġennen, meta tara dawk il-biċċiet żgħar u tajt konfużjoni minn fejn se nibda biex nagħmel il-picture daqshekk sabiħa. Imma jekk aħna konna fiduċja fil-mulej ngħidu l-mulej. Il-jigsaw puzzle ta' ħajjitna dal-imħawd kollox imħawwad bħalissa. Ir-ranġaħ inti għamlu stampa sabiħa u l-mulej kapaċi bħal dak illi iħit stampa li meta aħna nkunu qed narawha minn wara bil-loqiedi kollha kapaċi jdawwarilek u jurik l-istampa sabiħa. Imma jrid ħaġa waħda minn għandna, fiduċja anzi tnejn u obbedjenza. Amen? Alleluja. Ħana qabel ma nagħlqu nixtieq nagħtikom daqsxejn tips tal-kategoriji kif għandna nkunu bħal mulej. Fi Ġwanni jgħidilna illi Ġesu huwa il-ħaruf talla. U kif għattilkom qabel, il-mulej se jiġi biex jagħmel distinzjoni bejn dawk li huma naċ u dawk li huma mos. In-naġa, u hawnhekk se naraw kulħadd jara ma nistax niġġudika lilkom dak Alla jiġġudika, kulħadd jarbel lilu nnifsu. U waraw kintom x'naġa jew moża minn dak li ħanajdilkom, okay? In-naġa di natura għaliex il-Knisja hija bħal art mimlija ħdura fejn għandek ir-raj li jira lin-naċ u n-naċ jimxu warajh, fejn għandek ukoll il-mos fil-ħdura u għandek ukoll ħanaraw x'għandna fil-ħdura. U għalhekk intom tafu familjari ħafna ma' dan is-Salm 23, Salm 23, vers 2 jgħidilna li għan-naċ f'merat kollha ħdura kemm ngħidu drabi iqedni għalhekk pastures u fejn l-ilma fejn istrieħ joħodni. Mhux il-mos li naċ. Inti naġa, għax jekk inti naġa naraw li n-naċ di natura bħala annimali huma kwieti ħafna ma jaqlawx problemi lir-raj tagħhom. Imma jieħdu pjaċir, di fin-naturali nitkellem, in-naġa, ekki, in-natura tagħha, tieħu pjaċir tiġi gwidata. Tieħu pjaċir timxi wara r-raj tagħha mingħajr ma taqla konfużjoni. Għax in-naġa xi ħlew hija annimal li taf li jekk ir-raj tagħha qed imexxiha għal direzzjoni, taf li huwa l-ġid tagħha xi ħlew. Kontu tafu l-aħwa li n-naċ anka meta jiġu mqaxra taf li jieħdulhom il-woll, ma jirreżistux li jiġu mqaxra. Għax diw dawn in-naġa għandha xi ħaġa li tħobb tikkonforma u tobdi. U meta r-raj tagħha jkun qed iqaxrilha is-suf, in-naġa toqgħodlu kwieta. L-ewwel nett taf fl-istint tagħha li dak is-suf ħajarġa' jikbrilha. U t-tieni nett taf ukoll li jekk ir-raj tagħha tiqaxxarha sinjal li għandu skop pożittiv u din in-naġa tieħu pjaċir tkun ta' ġid għal ħaddieħor. Bħalma naġa fil-Knisja, dawk li jimxu wara Kristu u dawk li jżommu s-silenzju ma għalaqawx konfużjoni u gwerra fil-Knisja, dawk in-naċ jieħdu pjaċir. Li jekk il-pastor, per eżempju, alright, jew il-pastors, iċanfruhom, ma jaqdux jieħdu tagħhom minn fuq u jgħidu lil kulħadd tara x'għamil lill-pastor jew x'għamlet lill-pastors, imma jżommu s-silenzju tagħhom. Jitkellmu biss għall-bżonn u jieħdu iċ-ċanfira. Naġekki, jekk ir-raj tagħha jgħidilha, elaw. Forsi jgħidil ikun xi Malti. Elaw. In-naġa tinduna
U jekk kun sejra ftit tarġa' tmur wara r-raj. Kemm xi ħaġa sabiħa għalhekk jgħidilna lil mulej huwa l-ħarif talla u li rridu nimmitaw il-Kristu. Aħna ħrejjef. Għaliex in-naġa jekk aħna naġ u l-mulej ġej għan-naġ se jifret in-naġ minn mos meta jiġi għall-ġudizzju hija annimal innoċenti. Tafu li n-naġa m'għandix ħażen? Innocent, bħat-tfal. Għalhekk it-tfal huma innoċenti u l-mulej jgħidilna ħallu tfal jiġu għandi għax huma innoċenti. U għalhekk il-mulej jgħidilna bħat-tfal rridu nkunu biex nitlu fis-saltna talla għalhekk irid isibna naġ. Grazzi mulej nafu li anka n-naġa tieħu pjaċirek, tintela hekk, lie down bl-Ingliż in green pastures. Għalhekk f'merat kollha ħdura jqiegħdni, tieħu pjaċir qatt ma rajtu dik l-istampa hekk xi naġa tintelaq fuq il-ħaxix u ddur hekk u tibda tieħu pjaċirek f'dak il-ħlewwa tal-ambjent. L-ambjent tal-Knisja, in-naġa tieħu pjaċir bih. U tant tieħu pjaċir bih li l-kelma talla li tibda tisma' bħal dak il-merat jgħidulu bil-Malti green pastures hekk, toħodha bħala duwa. Xi pjaċir qed nisma' l-kelma talla kemm sabiħa, qed nieħu gost ridu jispiċċa, rida tispiċċa għax vera lija hija hekk ta' soljef, ta' paċi. X'differenza meta noħroġ minn dik id-dinja mbarra? U x'differenza meta nisma' l-kelma talla? Dik hija naġa tagħmlu hekk intom. Iva n-naġ jieħdu pjaċir, jiġu immexxija. Mhumiex żwiemel ta' trott. In-naġa tibqalek hekk sakemm tara r-raj tagħha fejn se jmur. Mhux se tmur qablu, għax tirrealizza li jekk tmur tqablu, tintilef tista'. Talli ir-raj imexxija. L-ikbar raj huwa Ġesu Kristu u wara Ġesu Kristu il-mulej ħalli lill-pastors bħala r-raja tal-poplu tiegħu. Jekk inti naġa, forsi kultant żmien tagħmel għax in-naġ jagħmlu ftit beq. Imma dak il-beq ma jistax ikun aħna ma ngħidu xejn għax nitkellmu sewwa. In-naġa taf meta tagħmel beq? In-naġa fil-Knisja, taf meta titkellem? Meta tara li xi ħaġa hija l-bżonn. Kelma l-bżonn biex tipproteġi il-dak li jkun. Hemmhekk tagħmel beq. Mal-bqija toq kwieta. In-natura ta' naġa hija kwieta, silenzjuża. In-natura ta' naġa hija tali li tieħu pjaċir għalhekk fejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni, tieħu pjaċir fejn ikun hemm l-ilma still. Kontu tafu li n-naġ imorru hemm. Għalhekk is-salm issa qed naraw iktar ċar fejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni għax in-naġ iħobbu jmorru ħdej l-ilma. Li jkun hekk kwiet. They love it. M'għandux x'jaqsam mal-mos. Il-moza kullum kien tmurlek, ma jiġġildux, ma jargumentawx, huma iżommu l-paċi. U n-naġa hija dik li turi unur lil min imexxija. Għaliex tieħu pjaċir li taf li dak qed jgħidilha l-ġid, plas hekk trid tkun naġa biex tisma' lil mulej kelmek. Għax il-kelma talla tgħidlek vera, in-naġ tiegħi jisimgħu l-leħni. Mela llum ejja nkunu żguri. One, li aħna mmexxija mill-Ispirtu talla f'dak li ngħidu f'dak li nagħmlu. Li nżommu iżjed iskiet milli qed inżommu għax il-mulej ma jridx ħafna kliem u ta' min nkunu nafu wkoll l-aħwa li l-moża il-waqt se nagħlaqta. Il-moża, in-natura tagħha di natura min huwa bidwi jaf x'inhi moża. Taf x'tagħmel il-moża? Il-moża tmur kullum kien. Ma tħallix li r-raj tagħha imexxija, tmur fejn trid anke jekk tmur qablu. Titla fuq il-blat. Titla fuq mos oħra u titla wkoll fuq naġa oħra għax ma jimpurtajiex il-min tweġġa. Il-moża hija dik li tlablab ħafna fin-natura qed nitkellmu f'ambjent ta' knisja. Il-moża hija dik li tagħmel il-ħsara lin-naġġ.
Il-moza hija dik li tejr l-aħwa. Kontu tafu? Lil-goats jgħiru għannaċ. Il-moza hija dik li manda indima ta' xejn. Taħseb li i għandha raġun, marret fejn ridet tara d-differenza bejn moza u naġa, anka fi green pasture, marret fejn ridet kif triti, kif ifeltilla u ma jimporta minn ħadd u minn xejn. Mela mhux ta' b'xejn il-mulej jgħidilna jaqsam u jifret in-naċ mill-mos, għax il-mos huma nies illi jista' jkun jagħmluha taħrejjef, għax aħna bl-għajnejn tagħna naturali mhux dejjem kapaċi nindistingwu bejn moza u naġa, għax ħafna nies fil-Knisja naħsbuhom naċ, mhux hekk ġejjin hawnhekk jisimgħu il-kelma tal-Alla. Imma l-mulej Alla huwa dak li jara, dak li aħna ma narawx. Sewwa, għalhekk ġej biex jifret in-naċ mill-mos, għax jaf li l-moza hija dik x'tagħmillek li tfittex li tinoġob. Il-mos, il-natura tal-moza, taf xi tfittex fil-green pastures meta tkun għaddejja f'dak il-ħdura, Fl-oli, il-post tal-oli ħatideri, tmur il-fuq, jista' mhux jgħidilha ir-raj biex ma tmurx għax tmurlu xorta. Mela moza hija dik illi tmur fejn triti, kif triti, mhux kif qed jgħidilha r-raj u tagħmel li jfettilla. Fil-fatt il-mos anka f'ambjent ta' knisja u anka f'ambjent ta' dinja huma nies ta' rashom ibsa, nies li ma tfehmhom b'xejn, nies li jieħdu għalihom malajr bdew jgħidu kontri qatta bla ħabel u nies li ħafna drabi mbagħad tant jemmnu li għandhom raġun illi jibdew anka, skużani l-kelma jħaddru ta' in-naċ kontra r-raj. U hawnhekk fejn għandna l-periklu, għalhekk il-mulej jgħidilna jiena ħanifridhom lin-naċ mill-mos, għax il-mos mhumiex ta' Kristu. Il-mos, l-unur, mhux il-raj jagħtuh lilhom infushom. X'għamilt jien, ħanider jien. Il-glorja, il-bniedem joħodha u mhux Kristu u dik hija ta' periklu ħafna. Il-moza hija dik li ma tissudis fin-natural hekk il-moza, minn tsaqsi xi farmer, li tiekol kemm tiekol, dem bil-ġuħ. Il-moza qatt mija sodisfatta, għax dejjem trid issib iktar x'tiekol. Ħanżira f'kelma waħda. Mela l-istess ħaġa jekk issib hawnhekk fi knisja u anka fid-dinja u xi knisja biss, nies li huma mos jieklu kemm jieklu, qatt ma jieklu biżejjed, hawnhekk mhux qed nitkellem fin-natural bħala ikel, qed nitkellem anka fl-ispiritwal, tajdu li mhux tajjeb jiklu kemm jiklu qatt ma jkun biżejjed, le mhux f'dak is-sens. Tallimhom kemm tallimhom il-kelma tal-Alla, jikkomplejnjaw li inti bħala raj m'intix qed tallimhom biżejjed. M'hawnx biżejjed talim, mela ħammur x'imkien ieħor, ħanisma' talim ieħor. Il-mos huma dawk li jaqbżu fin-natural, nitkellem il-mos huma dawk l-annimali li jaqbżu il-fences. Taf li jkun hemm il-fens, nsejt jgħidulu bil-Malti, xadba x'jgħidula. Dawk li fin-natural jaqbżu il-fens. Jiġifieri f'kelma waħda jkunu out of order. Jitkellmu meta mhux suppost jitkellmu, irridu jaqbżu lill-pastor tagħhom, irridu jaqbżu lir-raj tagħhom, u jekk il-Knisja ma tkunx sodisfaċenti għalihom għax forsi il-pastor ma tomx biżejjed importanza, imorru x'imkien ieħor. Sakemm dak il-pastor itihom importanza u jekk pastor ieħor ma jtihomx importanza jerġgħu jmorru x'imkien ieħor. Għaliex il-mos iħobbu jmorru minn knisja l-oħra. Huma hoppers fin-natural moża diki tmur min-naħa għall-oħra, l-oħra taqbes il-fences u qatt m'għandha xeba tal-biża għax hekk tkun moża, inti minn id-dinja ma tkunx kuntent, qatt m'għandek settlement xi dwejjaq hawn nies li għandhom dak li jgħidulu vagabond spirit, I'm sure li rajt smajtu, illi anka dar, imorru jgħixu f'dar anka fid-dinja u jerġgħu mor wara ftit jerġgħu jbidlu d-dar. Jarġgħu jbidlu dar oħra, tarhom qatt m'għandhom settlement imkien, għax dejjem hemm xi ħaġa li jridu differenti. Msiken, miskin min ikun mos, ħanajdlek, li tkun out of order b'dak il-mod, u l-ħin kollu jgħidu, mela n-mos huma kontra, in-naċ, għax il-mos huma dawk li minflok iżommu s-silenzju, dejjem jgħidu kontra n-nies, dejjem jgħidu kontra xi ħadd, u plas hekk ġieli ssib
xi moża, qed tieħdu pjaċir b'dan li qed ngħidilkom. Ġieli ssib xi moża xi ħadd fi knisja jew fid-dinja illi mhuwiex ta' ħafna kliem ta' ma jkun moża xorta ta'. Jiġifieri ma nistgħux ngħidu aħna mela dik ara miskina dik żgur hija naġa għax qatt ma titkellem. Għax għandek nies fil-ħajja illi ikollhom rabja kbira minn ġewwa u ma jitkellmuwiex minn barra. Qed tifhmuni? Ma jgħidu xejn minn barra, imma fil-mument li jsibu l-opportunità jibdew joħorġu l-vanenu, jibdew jgħidu kontra l-aħwa tagħhom stess, kontra min imexxihom. Noqogħdu attenti l-aħwa li ma nkunux mos għax jekk inti moża Alla ħares qatt taf il-mulej fejn ħajitfak. L-aħħar ħaġa li nixtieq ngħidilkom, anzi l-aħħar żewġ affarijiet qabel ma nitolbu biex vera l-mulej ibidlilna qalbna jekk aħna maħniex naċ, għax kulħadd jafu x'inhu sewwa, għas nista' ngħid jiena għalkemm aħna bħala rajja nindunaw ta' minnu n-naċ u minnu l-moża, però l-ikbar ġaġġ fil-ħajja mhux il-bniedem, għax bil-bniedem tista' titħaq, imma balla ma tistax titħaq sewwa għax Alla jara l-qalb. Forsi aħna naraw biss dak li jidher, imma Alla jara dak li ma jidirx. Tajjeb? Mela, l-aħwa tafu li jeżistu dawk li jgħidulhom sheepdogs. Intom ġieli rajtu xi raj bin-naċ warajh u jkun hemm il-kelb. Kif? Eżatt, dak il-kelb x'inhu ħelu il-kelb. Sheepdog. Taf x'jagħmel dak xogħlu? Xogħlu huwa li jipproteġi n-naċ. Xogħlu huwa li jkun żgur illi jgħin ir-raj. Mela jekk issib nies fil-knisja illi jgħinu lil pastors fil-din il-mixja li l-mulej għażilna biex nagħmlu ta' ministeru, hija xi ħaġa sabiħa, isa il-watchdog ngħidlu jiena biex ikunu żguri li l-ebda ħsara ma tista' tersaq lejn darna u li tersaq lejn il-knisja. Huma guardians. Hawn nies li għandhom dak ir-rol fil-knisja u tieħu pjaċir ħafna bihom tajtejja l-erwi. Mhux biss mhux qed jaqlawna problemi tal-aljanzi, qed jafżaw nisma' qod attent minn dak, oqgħod attent mill-ieħor għax qed jimmanifesta bħala moża ta'. Mhux meta tkun hawn meta ma tkunx hawn u diklar. U ġieli jgħidulna għax meta tkunu hemm intom jitqulkom. U x'inti tilqu? Jew ma jkunx hemm il-pastor, wow, l-opportunità hemm ħajaħduha biex jibdew il-abalbu. Għalhekk il-watchdog jisma' u x'in jisma' jiġi widnej il-pastors u jgħidilna oqgħod attent minn dak jew oqgħod attent mill-ieħor. U r-rwol tax-sheepdog huwa importanti ħafna fil-merħla qed tifhmuni l-aħwa. Għalhekk issa bdew waraw intom x'intom? Naġa, moża, il-gwardja, il-sheepdog, mhux biss jgħin lill-pastors, imma jkun żgur illi meta jkun hemm xi ħaġa ta' periklu, il-sheepdog jinbaħ. Il-kelb jinbaħ jaf. Meta jinbaħ, jiġbed l-attenzjoni tal-pastor, tar-raj, u r-raj qed ġejlupu. Għax il-kelb tafu bħali ixom iżjed minn bniedem. Kontu tafu li jeżistu lil-pup? Mhux biss fid-dinja, imma jeżistu lil-pup anka madwar in-nies tal-Alla? Fejn nafu? Kif jiena ċert li jeżistu lil-pup? Jiena ċerta għax il-mulej fil-kelma tiegħu jafżana u jgħidilna dan id-diskors, morru ħatarawa u mhux qed inlablab biss qed nitkellem biss fuq il-pastures hekk bħala storja. Mattew 7 vers 15 jgħidilna dan il-kliem. L-aħwa, iftħu għajnejkom qed tarawha fejn qed naqra. Hello? Iftħu għajnejkom qed naqra. Mill-profeti folot, għax dawn jiġu għandkom libsin ta' naċ u minn ġewwa ikunu il-pup ħattafa. Min huma dawn il-pup ħattafa? Jidru bħala naċ imma jkollhom karattru ta' veru periklu assaltna għax minflok irresqu lin-naċ tagħhom lejn ir-raj jieħdu in-naċ f'postijiet oħra fejn ma jistgħux jiġu proteġuti għax li l-pup
huma egoisti ħafna jieħdu bħal ħallil il-lup wek jagħmel xin jiġi ħdejn in-naġa kemm kraħu. Meta kif jagħmel hekk il-lup anke tal-expression ta' wiċċu dak ix-xninek koroħ pesta. Iwerwrek. Imma grazzi mulej xed jgħidli bħal xed jurini bħalissa l-istorja tal-istra fejn morna tal-Little Red Riding Hood. Dej qed iġibli bħalissa qalbi mhux qiegħda fin-notes żgur. Li l-lupu huwa makak u ma tindunax li huwa lupu. Għaliex fl-istorja tal-Little Red Riding Hood nafu minn illum badnija fuq l-istejjer tal-Bibja ta' meta konna tfal, vera? Il-lupu li bes tan-nanna tal-Little Red Riding Hood biex ma tarfux. Imma fil-realtà ma kien in-nanna xej. U hekk ukoll il-lupu fid-dinja u anke fil-Knisja jilbes ta' ħaruf biex inti taħsbuħuk, biex inti taħsbu oħtok u inti tistmaħ ħasra ta' oħtok u taħuk, però ma tkunx taf li l-iskop tiegħu huwa ta' intern ħażin mhux biss iħadrek kontra min qed imexxik, imma jibqa' sakemm bl-influenza tiegħu jew tagħha toħorġok il-bot mill-merħla, toħorġok il-bot mill-Knisja għax isibek dajjef. Fil-fatt il-pup imorru biex jaħtfu l-iktar naġa li hija dajfa. U min huma n-naġ li huma dajfa fil-Knisja? Dawk li jiġu influenzati malajr, għax ma jkollhomx discerniment tal-Ispirtu tal-Alla u ma jkollhomx biża tal-Alla. U dawk li m'għandhomx intimità mal-Ispirtu tal-Alla, dawk li l-kelma tal-Alla ma jaqrawiex u ma jqattawx ħin mal-mulej, allura ma jkunux jafu x'in il-verità u malaj jibilgħu kollox. Mentri jekk inti jkollok dik l-intimità u relazzjoni personali mal-mulej, il-mulej jagħtik il-erf li inti tarbel x'qed jgħidu it-tajjeb mill-ħażin u ma tħallih bl-ebda mod jibilak għax it-triq hija dritta u l-ħsieb tagħna u l-iskop tagħna li aħna niġu fil-Knisja nisimgħu il-kelma tal-Alla huwa biex insiru nafu minnu s-Sinjur tagħna, biex naċċettaw bħala s-Sit u s-Salvatur tagħna l-Mulej Ġesu, biex bil-passjoni ħarxa tiegħu u bid-demm nistgħu naslu għand Alla u nitlu fil-salvazzjoni u fil-ġenna u biex ma nħallu lil ħadd madwarna jinfluenzana biex immorru x'imkien fejn m'hemmx l-Ispirtu tal-Alla. Għax jekk immorru x'imkien ieħor li mhuwiex fejn hemm il-Knisja ta' Kristu, faċli mbagħad il-lupu jgħidlek kif taqt bih għax bniedem lupu huwa makak, mhux bħal naġa innoċenti, okay? U lest biex il-moment li inti tibla kollox u tibda tersaq daqsxejn il-bot mill-merħla, jibilak kollox u jġibek bla fidi ta' xejn. U tajtu daw kollha ħmerijiet mela mhux vera, ħalli mbagħad il-mument li tiġi quddiem il-mulej tafu x'jiġri. Għalhekk il-mulej jifret bejn in-naċ u l-moss. U jifret ukoll bejn in-naċ u lil-pup. U jifret ukoll bejn sheepdogs li għall-mulej huma nies li għandhom il-premju doppju quddiem Alla għax għenu ir-rajja tagħhom minflok għamlulhom kaos għax il-moża tagħmel kaos, Kaos tagħmel bil-wej kif tiġrilem u tiġrila u ma ssibx tarfa biex niftehmu, għalhekk bil-Malti jgħidulek isek moża. Għalhekk minn dan il-ftit ħin li kelli, naturalment għaliex il-ħin tiegħi kien limitat, nikkwotalkom Luqa 10 vers 3 biex niġi għall-konklużjoni fejn ngħidilkom dak li qalilna il-mulej permezz ta' Luqa 10:3 morru warawha fil-Bibja toqgħodux fuqi u qalilna hekk. Morru, araw, qiegħed nibatkom bħala ħrief qalb lil-pup. Għax fid-dinja nies li mhumiex ta' Kristu hemm ħafna aktar ċans li ssib il-pup għax in-nies tad-dinja mhux hekk iħaddmu rashom, jgħidu fuq in-nies, jaraw kif jagħmlu biex jieħdu xi ħaġa minn fuqek, jimmanipulawk, jipprovaw jirrikattawk, jisirquk. Il-nies ġenerali m'għandhomx il-Kristu mawliet ix-xitan. Allura jekk hu mawliet ix-xitan, min hu x-xitan? Huwa dak li jiġi biex jisraq, jifret, ifarrak u joqtol. Allura l-emil ta' dawn in-nies li m'għandhomx il-Kristu huwa tali skont missierhom.
U jekk aħna ngħidu li Ġesu Kristu huwa verament il-Missier tagħna, dak li aħna ċċettajna bħala sidna, mela n-natura tagħna għandha tkun taċiturna, silenzjuża. Għalhekk narġa' ngħidilkom it-titlu ta' dan il-kelma li tan il-mulej iskiet risposta. Nitolbu l-Alla biex jgħinna ħalli fil-mument tal-prova ngħaddu mit-test mhux billi nlabalbu kontra xulxin jew kontra l-passer, imma inħallu f'idejn Alla biex ipoġġilna l-affarijiet f'posthom. U nitolbu l-Alla biex bidlinna qalbna ħalli jekk aħna it-tip ta' nies li minflok niġu immexxija mir-rajtana, mill-rajja tagħna, irridu immexxu aħna, nitolbu l-Alla indiema, nitolbu l-Alla biex imexxina u bidlinna totalment qalbna ħalli minn Moza insiru naġa. Iva għandi good news l-aħwa għax fejn hemm l-indiema, fejn hemm indiema vera, il-Moza anke jekk għandek karattru ta' Moza, inti taf, sewwa minn ħadd ma jieħu għalih, tista' ssir naġa. Għax għal-mulej m'hemm xejn li ma jistax isir, meta aħna nitolbu lil-mulej biex ibidlilna qalbna. Naħseb dak li għattilkom huwa diġà biżejjed għax qed nara l-ħin id-29, okay? Ejjew nitolbu lil-mulej, ejjew nqumu bil-wifqa u nitolbu l-Alla imdiema l-aħwa tal-kelma tal-Alla, l-indiema verament kemm il-darba ma mxejniex kif irid il-mulej. U l-ewwel ma nitolbu anke għal dawk l-aħwa tal-YouTube, Jesus l-ewwel ma nitolbu it-talba ta' salvazzjoni fejn il-kelma talla tajt li daw kollha illi verament jaċċettaw il-mulej bħala Alla sidhom dawk huma salvati. Għalhekk nitolbu flimkien anke l-aħwa li qegħdin fuq il-YouTube u anke l-persuna li naf li ġiet hawnhekk l-ewwel darba llum, jekk joġobkom napprezza li dan huwa l-aħjar ħin, titilqux fl-aħjar ħin għax l-Ispirtu talla jaħdem propju fil-ħin illi kun hawn dik id-dilka tal-Ispirtu talla u anka min jixtieq anka joħroġ għat-talb, id-dilka tal-Ispirtu Santu tista' tbidlilna l-qalb tagħna, anka l-karattru tista' tbidlilna, anka l-karattru jekk forsi inti tajta xina din natura dejjem kont daqsxejn egoist jew kont daqsxejn narsisista. Naf persuna li jħobb jagħmel mhux iħobb, anzi preżentatur ta' ħafna programmi fuq il-mezzi tax-xandir barra minn Malta li jagħmel programmi fuq dawk li mietu kellhom xi esperjenza, near death experience ġew lura. Dar raġel jgħid li hu miet mar quddiem il-mulej u l-mulej biddillu l-karattru tiegħu. U jammetti għajd jiena kont narcissistic, kont vera egoist, ma kontx nagħti każ il-ħadd. Imma meta kont il-ġenna u ġejt lula l-karattru tiegħi jinbidel totalment. Għalhekk nafu li għal Alla m'hemm xejn ma jistax isir, nafu li rridu nkunu verament bil-karattru tal-mulej biex naraw iċ-ċalla u se nidħlu f'indiema wara li naċċettaw il-mulej Ġesu bħala s-sit u s-salvatur tagħna u ngħidulu hekk mulej Ġesu aħfrinna kemm il-darba għamilna dak li ridna aħna bħal-mos minflok dak li rittint. Mulej Ġesu jiena nemmen li inti bin Alla l-ħaj u nafu koll il-kelma tiegħek tajt li inti l-ħaruf talla. Għalhekk mulej Ġesu nitolbok illum wara li inti tajtni iċ-ċans li nisma' sija permezz tal-medja u sija wkoll permezz li tal-Knisja li qegħdin hawnhekk, wara li tajtni dan iċ-ċans biex nisma' din il-kelma sabiħa mingħand il-mulej biex jafżana għax il-mulej dilwaqt ġej għall-ġudizzju tal-Knisja tiegħu, jekk aħna mhux dejjem imxejna skont kif naġa timxi u spjegajtilkom kif, ejja nitolbu l-Alla ndiema verament għax il-mulej biddel il-qalb u ngħidulu mulej Ġesu aħfrinna kemm il-darba konna egoisti, naħseb kulħadd, kemm il-darba ġbitna lejna minflok afdajna lilek, kemm il-darba mulej Ġesu tkellimna istintivament mingħajr ma stennejna l-Ispirtu tiegħek jgħidilna x'għandna nagħmlu jew x'm'għandniex ngħidu. Mulej Ġesu nitolbok il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek b'ispirazzjoni kbira minn għandek nagħmel dak li inti tridni li nagħmel li biex inkun ħaruf veru nitgħallem kif inkun silenzjuż jew silenzjuża anke jekk in-natura u l-karattru tiegħi huwa estrovert. Imma nirringrazzjak mulej Ġesu biex l-estrovertiżmu tagħna nużawh biss biex nitkellmu għal ġid, biex nitkellmu l-kelma talla, biex inxandru l-kelma talla kif tgħidilna inti u nitalmu kif inżommu s-silenzju fil-mument li għandna inżommu s-silenzju.
Għal dan nixtieq nitolbok mulej Ġesu ħalli l-moment li inti tiġi għalina l-Knisja tiegħek, inti ssibna bħala naċ u toħodna miegħek ħalli ngawduk fl-eternità permezz tal-grazzja kbira tiegħek u d-dem prezzjuż tiegħek. Għal dan nixtieq nitolbok f'isem Ġesu Kristu. Amen u alleluja. Nixtieq nagħlaq il-YouTube hawnhekk u nistidinkom ukoll biex tiġu hawnhekk River of Love tisimgħu il-kelma kull nhar ta' erba' kull nhar ta' sibt fis-seba'